kif qed nuri l-oġġettiv kien li ir-relazzjoni bejn il-paga medja u dħul ta' min irtira fil-2004, il-54%, jinżamm għal persuna li rtirat fl-2050. Kieku ma saritx riforma, dak kien sa jaqa' għal 16%. Bir-riformi mingħajr l-indexation, dak kien sa jitla' 30% li ma kienx biżżejjed. Bl-indexation tellaw għal 45-46%. Mela, persuna li sa tirtira fl-2050 hija biex ngħidlek 9 percentage points inqas sinjura minn persuna li rtira fil-54. Dil-qabża fejn saret? Dil-qabża saret għax kif orrejt fil-formula ir-relazzjoni kienet mixħuta l-iżjed fuq l-inflazzjoni tal-pagi, 70%. U inqas fuq l-inflazzjoni ġenerali, 30%. Biex kemm jista' jkun tinżamm ir-relatività konstanti hekk kif nimxu minn sena għal sena bejn il-paga u bejn id-dħul tal-inkam. Mela, kif qed nuri dawn xorta huma 9% worse off min irriżenja aw min irtira fi-2004. U d-domanda kienet kif sa ssir id-differenza, minn fejn ġejja dik id-differenza, kif sa nilħquha. U ir-rikomandazzjonijiet oriġinali ta' 2004 qalet isma' biex jien nagħmel tajjeb għal dik id-differenza, in-nies iridu jġemmaw. Però qalet ukoll li l-evidenza turi li imħabba kif aħna bħala umani nġibu ruħna, partikolarment meta nkunu iżgħar ma nħarsux lejn il-futur, l-inqas ħsieb li għaddi f'moħħna hija li nġemmaw għall-futur tagħna. Allura kien ġie rakkomandat li l-gvern jieħu r-rol tal-pater familjas, nafu li rridu nagħmlu tajjeb għal dak id-9% u għal daqstant il-gvern jaf li kieku nħallik waħdek inti minn tista' ġemma, allura u jġielek iġġemma. Il-famuża mandatory second pillar jew mandatory second pension. U kienet irrakkomandata li biex jagħmel tajjeb għalih dak il-9% ma tiżdiedx il-kontribuzzjoni l-NI tal-10% li għamilt referenza l-ewwel qabel, għax kien hemm il-biża' li is-sistema tal-pay as you go fil-li hija bbażata fuq id-demografija li qed inżidu iżjed riskju li potenzjalment jista' ma jinħalaqx. U għaldaqstant irrekomandat li tidħol sistema ta' pensjoni privata fejn ir-riskju issa jgħid mhux fuq id-demografija imma jgħid fuq is-suq u fejn inti kif semmejt qabel il-gvern jieħu r-rol tal-pater familja u jiġielek iġġemma. U kienet rikomandata li bejn il-perjodu tal-2011 l-2032 persuna li huwa fl-età tal-1962 and over, il-kontribuzzjoni tiegħu ma dak l-10% tiżdied b'4%. Magħhom jiżdied l-employer, ġifieri apparti għandek it-10% tal-NI u 4% tat-tieni pensjoni. U bekk jintlaħaq dak id-9% u nilħqu l-54. Issa d-domanda tistaqsi malfejn meta kienet jiġi ddiżanjat ir-riforma minn fejn qalat il-1962, għalfejn mhux 1955, għalfejn mhux 1970. Dik id-deċiżjoni kienet ibbażata li
Inti mela hawnhekk għamilt referenza li kien hemm il-biża' li jekk inżidu l-NI għadna dipendenti fuq l-issues tad-demografija li tkellimna iktar il-qoddim. Hawnhekk morna issa minn meta ddaħħal mekkaniżmu ta' pensjoni privata tmur fuq ir-riskju tas-suq issa. Mela, fl-ekonomija il-frażi what goes up comes down, what goes down comes up. Ekonomija qatt ma tmur hekk. Sa ċertu punt rari tmur hekk. Ġeneralment ekonomija tmur hekk. Mela, l-inqas issa għandu punt lura. Mela, il-loġika kienet li l-gvern se jagħmel ir-rol tal-pater familjas. Ġifieri din hija mandatorja, mhux qed iħallija f'idejja jew fidek biex tiddeċidi int. Qed inġelek hawn. Mela, għax qed inġelek għandi l-obbligu li nassigura li dak ir-riskju nimminimizzahulek. U l-ekonomija tgħidlek biex timminimizza dak ir-riskju trid miżerjament perjodu ta' 20 sena. Kif semmejt, rata l-irtirar 65 years, ir-riforma daħlet 01 207 40 sena. Li huwa persuna li twieled fl-1962 l-isfel. Di daħlet, l-indexation daħal, di daħlet, pero il-mandatory second pension ma daħletx. U hemmhekk zbilanċjat is-sistema. Ma kien hemmx qbil minn kulħadd, ma kien hemmx qbil mill-gvern, mill-oppożizzjoni, ma kien hemmx qbil mill-unions, min jirrepreżenta min jaħdem. U fejn din issa?